Forsi kont egoist. Għalija kienet avventura. Kont naf li Franco rieda għalih. Forsi għalek biex ma nħallix jħoda u min jaff. Sharon, jien naf li kbar minnek. Imma jekk trid taċċetta jien lest biex nippjana futur miegħek. Hector, torboċ qalbek miegħi. Toni minn dejjem kien bla moħħ. Mhux sammur naqsam dari fir-rabba biex imbagħad jiġu l-gafef u jikinsu kull mem. Il-kbira xebet l-iskola, ma tix tkompli. Il-pulizija baqgħu ma sabux minn sparalu. La, minn spara għalliħ ipprepara kollu sew u l-ebda traċċa ma ħalla warajh. Stenna naqaġam. Domu xogħlu kien qed jagħmel. U kienu l-kaġun li u l-Bernard saru jafu li r-raba kien kollu ta' missieru.